Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech awgura lil Kieran Bonello wara r-rebħa tat-tieni edizzjoni ta' Malta's Got Talent dan waqt li laqgħu fl-uffiċċju tiegħu fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Flimkien huma tkellmu dwar il-futur ta' dan iż-żagħżugħ mhux biss fil-kant iżda wkoll fis-saċerdozju għaliex Kieran għandu xewqa li jidħol għal din il-vokazzjoni fil-waqt li jibqa' miexi fil-kant. Bernard Grech tkellem dwar l-importanza li artisti bħal Kieran Bonello jibqgħu jaħdmu favur it-talent tagħhom biex mhux biss jagħmlu nur lilhom infushom iżda wkoll lil pajjiżna. Kieran Bonello żagħżugħ 14-il sena minn Birkirkara rebaħ wara li fetaħ is-serata tal-finali bil-kanzunetta Nella Fantasija ta' Ennio Morricone fejn kien akkumpanjat minn grupp ta' sfin tal-bale. Fuċi li saħret lil poplu Malti, Kieran Bonello kien wieħed minn fost erba' li rnexxielu jikseb post dirett fis-semifinali permezz tal-Golden Buzzer. Il-Partit Nazzjonalista ilu snin jaħdem favur l-arti f'pajjiżna, tant li fl-aħħar xhur ressaq mozzjoni għal emenda kostituzzjonali biex l-arti tiddaħħal fil-Kostituzzjoni ta' Malta u bekk l-artisti Maltin jingħataw l-importanza li jixraqilhom.